Fis-27 ta' Jannar tal-2010 id-qdussija tiegħu il-Papa Benedittu XVI fid-diskors ta' nhar ta' Erba' magħruf bħala l-Udjenza Ġenerali illi l-Papa jkollu kull nhar ta' Erba' ma' numru ta' nies li jkunu preżenti, normalment issir fis-Sala Pawlu VI jew inkella fi Pjazza San Pietru. Dakinhar il-Papa Benedittu XVI kien irrifletta fuq San Franġisk t'Assisi. U l-ewwel parti tad-diskors li għamel fuq San Franġisk xtaqt naqrah u nibdew nirriflettu fuqu fil-kuntest tal-serje ta' katekeżijiet illi ser ikonna bit-tema Mur sewwi l-Knisja tiegħi. Kif se nisimgħu dan id-diskors tal-Papa wieħed malajr jifhem minn fejn ġej dan l-isem u l-ispirtu ta' dak illi se jmexxina f'dawn il-katekeżijiet. Mela fis-27 ta' Jannar 2010 Benedittu XVI għalhekk. Għal 3 darbiet Kristu fuq is-salib ħal-ħajja u qallu: Franġisku, mur sewwi l-Knisja imġarfa tiegħi. Din il-kelma ta' Alla mismuha fil-Knisja ta' San Damjan għandha simboliżmu profond. Imma qabel ma ngħaddu propju għal dan is-simboliżmu illi il-Papa jitkellem minnu, jew immorru eżistijej u naqraw waħda mill-eqdem rakkonti li għandna ta' din il-ġrajja. Imbagħad nerġu lura għar-riflessjoni tal-Papa Benedittu XVI. Se noħodkom għal wieħed mill-fonti tal-ħajja ta' San Franġisk, wieħed mill-lejjun, wieħed mill-kitbiet tal-bidu dwar dawk li kitbu l-ħajja ta' Franġisku t'Assisi. Qed ngħid wieħed minn dawk għaliex fil-fatti kienu diversi dawk li kitbu il-ħajja ta' San Franġisk. U għandna dik li ngħidula l-leġenda ta' 3 kompanji. Leġenda mhux jiġifieri istorja mhux vera, ma propju l-istorja kif hija rrakkuntata minn 3 ħbieb, 3 kumpanji ta' San Franġisk li fil-bidu qattaw il-ħajja tagħhom qrib ħafna tiegħu. U dawn f'kapitlu 5 ta' dawn ir-rakkonti tagħhom jgħidulna hekk. Jum minnhom waqt li kien qiegħed jitlob ħerqa kbar il-ħnina tal-mulej, il-mulej nnifsu u rih li kellu jgħidlu li fi ftit żmien dak li hu kellu jagħmel. Minn dak il-ħin tant imtela bil-ferħ li ma setax iżomm bilena li ħass u mingħajr ma kien intebaħ beda jitkellem dwar dan is-suġġett fil-widnejn ta' bnedmin oħrajn. Imma kien jitkellem b'attenzjoni u taħt ixbijat billi kien jgħid li ma ried imur fil-Pulja imma ried jerġa' lura lejn Art Welidu biex hemmhekk iwettaq ħwejjeġ nobbli u kbar. Sħabu kien jarawh tant mibdul li hu kien jidher li dbiet minnhom fi ħsibijietu, anki jekk xi kultant kien jingħaqad magħhom. Donhom biex jiċċajtaw miegħu kienu jistaqsuh: Franġisku, jaqgħu trid tiżżewweġ? Għal dan hu kien iwieġeb tixbijat kif diġà għedna aktar il fuq. Għaddew ftit ġranet meta unser ta' miexi ħdejn il-Knisja ta' San Damjano. L-Ispirtu Santu nebħu biex jidħol ġewwa biex jitlob. Malli daħal beda jitlob bil-ħeġġa quddiem ixbieħa tal-kurċifiss li kelmitu bil-ħlewwa u qaltlu: Franġisku, m'intix tara kif id-dar tiegħi qed tiġġarraf, mur mela u sewwieli. Mimli roda u staġib wieġeb bil-qalb kollha mulej. Għax hu fehem li dawk il-kliem ingħadu għal dik il-Knisja li minħabba l-qedem tagħha kienet għodda se tiġġarraf. Tant intela ferħ għal dak li sema u tant ħassu mdawwal li jintebaħ f'ruħu li kien tassew Kristu msallab li kien kelmu. U l-kanna din il-ġrajja li qed jirreferiha il-Papa, però niġi lura li aktar il-qudiem. Ħankomplu issa bir-riflessjoni tal-Papa, mbagħad naqdu kollox daqqa. Din il-kelma tal-Alla mismuha fil-Knisja ta' San Damjan għandha simboliżmu profond
jgħidilna Benedettu 16. F'dak il-mument San Franġisk kien imsejjaħ biex isewwi l-Knisja żgħira. Iżda l-bini mġarraf kien simbolu tal-qagħda drammatika tal-Knisja stess. Dak iż-żmien il-Knisja kellha fidi superfiċjali li ma sawretx u lanqas bidlet il-ħajja. Il-kleru li ma tantx kellu ħerqa u imħabba li bdiet tintilef. Kien tkissir tal-Knisja minn ġewwa li wassal biex titkisser l-għaqda fil-Knisja bit-twelid ta' movimenti eretiċi. Benedettu 16 ikompli jgħidilna iżda fil-qalba tal-Knisja mġarfa mill-mulej imsallab u tkellem. U sejjaħ għat-tiġdid u sejjaħ il-Franġisku biex jaħdem bidejh ħalli jsewwi l-Knisja ċkejkna ta' San Damjan, simbolu ta' sejħa aktar profonda biex isewwi l-Knisja ta' Kristu fir-radikalità tal-fidi tagħha u fl-imħabba kollha entużjażmu għal Kristu. Din il-ġrajja li x'aktar seħħet fl-2005 tfakkarna fi ġrajja oħra simili fl-2007. Skużawni, fl-1205 seħħet din il-ġrajja u issa l-Papa jfakkarna fil-ġrajja li seħħet fl-1207. Il-ħolma tal-Papa Innoċenz III. Fil-ħolma l-Papa ra l-Bażilika ta' San Ġwan Lateran l-knejjes kollha ġewwa Ruma, ittaqa' u fraċkej kienu sinifikanti kien qed iżomma fuq spallejh biex iżomma milli taqa'. Minnaħa waħda jinnota Benedettu 16 huwa interessanti li wieħed jinnota li ma kienx il-Papa li kien qiegħed jgħin il-Knisja milli taqa', imma fraċkej kienu sinifikanti. Li aktar tard il-Papa għaraf li kien San Franġisk meta mar jaraħ. Innoċenz III kien Papa kbir li kellu formazzjoni teoloġika tajba ħafna u influwenza politika qawwija. Minkejja dan ma kienx huwa li kellu jġeddet il-Knisja, imma reliġjuż xkejken u insinifikanti. Kien San Franġisk imsejjaħ minn Alla. Min-naħa l-oħra huwa importanti li wieħed jinnota li San Franġisk ma jġedditx il-Knisja mingħajr jew kontra l-Papa, imma biss faqda miegħu. Iż-żewġ realtajiet imorru flimkien. Is-suċċessur ta' Pietru, l-ispijiet, il-Knisja mwafqa fuq is-suċċessjoni apostolika u l-karizma ġdida l-Ispirtu Santu tal-ħajja f'dak iż-żmien għat-tiġdid tal-Knisja. It-tiġdid ġenwin kiber minn dawn kollha flimkien. Eżis tiegħi, muru sewwi l-Knisja tiegħi ħajkunu serje ta' katekeżijiet illi se joħduna fuq firxa wiesa ħafna tal-bżonn ta' tiġdid fil-Knisja f'aspetti differenti, b'modi differenti fi żminijietna. U llum se inħallu din il-ġrajja ewlenija, din il-ġrajja fundamentali, din l-ispirazzjoni li tinsab biex ngħidu hekk fil-qalba tal-ħajja ta' San Franġisk, irridu nħalluha tmexxina. Forsi aħna l San Franġisk tas-Sisi nidentifikawh mal-imħabba lejn l-annimali, l-imħabba lejn il-ħolqien, il-faqar li huwa għex, il-pjagi li huwa kellu, ċertament dawn huma kollha realtajiet veri dwar San Franġisk. Però kollha kemm huma flimkien mhumiex l-iktar waħda importanti fil-ħajja tiegħu. Dawn irridu narawhom fl-isfond f'qafas ħafna aktar wiesa. Il-qafas tat-tiġdid tal-Knisja imsejjaħ minn Ġesu nnifsu. U eżis tiegħi jiena nixtieq illi din l-ispirazzjoni ewlenija għalija dan hu l-proġett Franġiskan. Dan huwa l-proġett ta' daw kollha li jħossuhom b'mod jew bieħor miġbuda mill-fqajjar tas-Sisi. Il-proġett ta' San Franġisk ma kienx li jgħix ħajja fqira. Il-proġett ta' San Franġisk ma kienx li jwaqqaf ordni reliġjuż. Il-proġett ta' San Franġisk ma kienx li jkun ambjentalista li jwaqqaf moviment favur il-ħolqien. Il-proġett ta' San Franġisk li jwieġeb għal din is-sejħa fundamentali li għamlu Ġesu, mur u sewwi l-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf. Ħanerġu naqbdu eżisti dawn ir-rakkont li smajna u r-riflessjoni ta' Benedettu 16 u nħallu ftit dettalji jisirqulna l-attenzjoni tagħna għar-riflessjoni tagħna.
L-ewwel ħaġa naraw li San Franġisk jirċievi din is-sejħa mhuwiex fil-bidu tal-mixja tiegħu. Franġisku diġà kien għaddej kif rajna fil-leġenda tat-tliet kompanji, diġà kien għaddej minn mixja ta' konverżjoni huwa stess. Franġisku kien irid isir soldat, kien miġbut mill-vizzju tal-vanaglorja, irid il-popolarità, irid il-fama, irid ikun sinjur, soldat, nobli, bniedem li jagħmel isem, però jispiċċa priġunier tal-gwerra. F'dan il-kuntest kollu Ġesu ikellmu f'ħolm, Franġisku jirtira minn dik il-mixja li jkun għaddej, jidħol aktar fih innifsu, jinqata' aktar għalih, jibda jitlob aktar, u bil-mod il-mod kif rajna f'din is-silta Franġisku il-mulej jurih li daqt jurih x'kellu jagħmel. Ħafna ma femuħx, jew jiġdulu saqajh, trid tiżewweġ Franġisk, imma huwa b'ħafna tiġbijat kien jurihom li ma kienitx triq li ma li tisejħlu għalih. Franġisku f'kuntest ta' mixja huwa stess illi jisma' il-mulej jagħtih din is-sejħa. U allura eżistijej dawn is-serje ta' katekeżijiet li ser nkun qed nagħti għat-tiġdid tal-Knisja mhumiex mifhuma minn min huwa stess ma jixtieqx ikun jgħid f'mixja wara l-mulej Ġesu. Għaliex meta ħa nitkellmu mill-bżonn tat-tiġdid tal-Knisja li qed tiġġarra fi żminijietna, jekk maħniex f'mixja mill-mulej, allura faċilment li dan ikun diskors politiku. Faċilment li dan nagħmluh diskors kritika kontra l-Knisja. Faċilment li dan nirriġuh diskors moviment kontra l-istess Knisja. Mentri dan bl-ebda mod l-aw l-intenzjoni tiegħi, l-awwa l-ispirazzjoni ta' Franġisku u laqas mija xewqa ta' Ġesu innifsu. Jekk aħna ma nkunux f'mixja eżistijej, f'mixja mhux biss wara Ġesu imma f'mixja anke li qegħdin inħadnu l-Knisja bħal omna bid-defetti kollha li hemm fil-komunità nisranija l quddiem naraw anke x'qegħdin nifhmu bidin il-Knisja wkoll, imma jekk maħniex f'kuntest ta' mixja ma jistax ikonna l-qalbna, ma jistax ikonna il-ħeġġa, ma jistax ikonna il-grinta ġewwa fina sabiex aħna nkunu nistgħu naħdmu mill-qalb għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. Mela l-ewwel punt importanti hu li Franġisku kien f'kuntest ta' mixja. Jekk aħna nkunu f'kuntest ta' mixja eżistijej wara l-mulej, jasal l-mument meta Alla jurina bil-bżonn tal-Knisja li tiġġedded. U qed nagħmel enfasi li Alla jurina bil-bżonn tal-Knisja li tiġġedded mhuwiex bżonn biss li narawh aħna. San Franġisk rajna illi kien l-Ispirtu Santu nebħu biex jidħol ġewwa fil-Knisja ta' San Damjan biex jitlob. Sentenza li għalija hija ħafna importanti f'dawn il-biografi ta' San Franġisk. Mela Franġisku jiġi mnebbaħ mill-Ispirtu Santu biex jidħol fil-Knisja ta' San Damjan biex jitlob. Mela, l-ewwel ħaġa huwa moviment tal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' San Franġisk, għax it-tiġdid vera huwa l-Ispirtu Santu biss illi jagħmlu fil-Knisja. Franġisku mhux kombinazzjoni daħal f'din il-Knisja isu qed jara xi mużew. U hemmhekk tiġi din l-ħsieb illi l-idea sabiħa illi jirranġa din il-Knisja ta' San Damjan. Jiġifieri ma kienitx il-ħarsa tiegħu fuq il-Knisja li waslet il San Franġisk biex jibdel u jġedded u jmur u jsowwi l-Knisja, xejn minn dan. Kien it-tqanqil, kien il-moviment, kien il-ħidma tal-Ispirtu Santu ġewwa fih. Eżistijej, anka fi żminijietna llum, b'dak kollu u l-qudiem nidħlu fid-dettall li naraw qed jiġġarraf fil-Knisja fi żminijietna, ara ma naħsbux li xi ħadd minna għandu l-abrakadabra anka fil-kuntest, ġifieri ħaġa oħra fl-kmur sewwi l-Knisja hija dik li l-Papa dal-aħħar il-Papiet qed issejħula wkoll l-evanġelizzazzjoni l-ġdida fi żminijietna. Ara ma naħsbux li xi ħadd minna fil-Knisja l-ebda Papa, l-ebda Esqof, l-ebda Qassis m'għandu l-abrakadabra kif aħna nġeddu nsewwu l-Knisja fi żminijietna. Huwa proġett wisq kbir ħalina l-bnedmin biex nagħmluh.
Hija l-ħidma tal-Ispirtu Santu li kif ħannarawhom il-kollaborazzjoni tagħna li titmur magħha. Però nixtieq nenfasizza li tibda mill-Ispirtu Qaddis. Interessanti, l-Ispirtu Santu l-ewwel ħaġa li jagħmel fi Franġisku biex jiftaħlu għajnejha l-bżonn tal-Knisja li għandha bżonn titbiddel, rajna l-Ispirtu Santu nebħu biex jidħol ġewwa biex jitlob. U dina hija interessanti eżistijaj. Franġisku l-Ispirtu jieħdu f'moviment ta' talb. Qabel ma Ġesu jista' jkellmu u jurih x'inhu l-bżonn vera, x'kienet il-missjoni vera tiegħu u l-bżonn ta' Knisja dak iż-żmien. U din eżistija tagħlim oħra li aħna rridu nieħdu. Min għandu għal qalbu verament li jsewwi l-Knisja ta' Ġesu fi żminijietna, mela irid ikun f'mixja wara l-mulej, tkun mixja li hija mnebħa mill-Ispirtu Santu u mixja imsejsa fuq it-talb. L-Ispirtu huwa fit-talb, fil-moħbi. Daħlu ġewwa biex jitlob. Xejja eku tal-kliem ta' Ġesu meta qalilna fid-diskors tal-muntanja idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. U l-Ispirtu Santu li jista' jdaħħalna f'din il-kamra moħbija fil-qalb tagħna fejn aħna nistu fis-sigriet fil-moħbi niltaqgħu ma' Alla, niltaqgħu ma' Ġesu li lest li jkellimna. Jiġifieri eżistijaj, l-enfasi li qed nagħmel huwa dan, it-tieġ ġdid vera tal-Knisja ma jibdix minna l-bnedmin, ma jibdix mill-Papa, mill-Isqof, mill-Qassis, mill-Kappillan, mill-Patri, mis-Soru, mill-Missjonarju jew minnek, minn ħadd ma jibda. It-tieġ ġdid veru tal-Knisja u monopolju tal-Ispirtu Santu. U dawk li juża jibda billi idaħħalhom fit-talb. Jekk nippruvaw nibdew tiġdid uħor fil-Knisja lilin mit-talb, tlaqna fuq siq zoppa għaliex? Għax mhuwiex tiġdid li ġej mill-Ispirtu Santu, ikun tiġdid li ġej mill-ħidma umana tal-bnedmin li tkompli żżid u taqqal ma toqgħod il-Knisja diġà għandha. Dak it-tiġdid awtentiku jibda dejjem mill-Ispirtu fit-talb. Il-Papa Benedittu 16 jekk naqraw b'attenzjoni diversi mid-diskorsi li qiegħed jagħmel anke fil-kuntest tal-evanġelizzazzjoni ġdida, ninnutaw li qed jorbot dan l-evanġelizzazzjoni ġdida mal-liturġija li hija propju l-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tat-talb tal-Knisja. Il-liturġija, iċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti, il-ħajja tat-talb personali, mibnija fuq il-kelma talla, fuq il-ġesti tal-Knisja, il-grazzi sagramentali, li trid tiftaħna t-tiġdid veru, li ġeddet issew il-Knisja u tagħmel minna missjonarji ġodda fi żminijietna. L-istess moviment interjuri li jsir fil-ħajja ta' San Franġisk huwa l-istess moviment li anke l-Papa fi żminijietna qiegħed jitlob. Mela l-Ispirtu Santu inebbaħ lil Franġisku biex jidħol ġewwa dil-Knisja jitlob. Mela enfasizzajt li l-Ispirtu f'kuntest ta' mixja jitlob, x'in enfasizza aspett ieħor li jgħid biex jidħol ġewwa biex jitlob ċe. L-Ispirtu Santu lil Franġisku daħlu ġew dil-Knisja imġarfa mhuwiex barra minnha. Mhuwiex barra minn din il-Knisja mġarfa għalissa qegħdin nitkellmu fl-esperjenza personali ta' San Franġisk qed nitkellmu mill-Knisja propja ta' San Damjan fejn Franġisku jkollu din l-esperjenza. Mhuwiex barra mill-Knisja ta' San Damjan, barra mill-Knisja mġarfa, imma l-Ispirtu jridu jidħol fil-Knisja mġarfa biex fil-Knisja mġarfa Ġesu jista' jkellmu. Eżistijaj in-nies li verament l-Ispirtu Santu jużhom biex iġeddu l-Knisja fi żminijietna. Mhux biss iridu jkunu f'mixja wara l-mulej, mhux biss wuri jaħdem fihom, mhux biss jwassalhom biex jitolbu, imma jwassalhom biex jidħlu ġewwa l-Knisja fil-qalba tal-Knisja. Huwa mill-qalba tal-Knisja stess li Alla nnifsu irid iġib din it-tiġdid għax Alla jġeddet il-Knisja minn ġewwa għal barra u mhux minn barra għal ġewwa.
Kieku ġeddet il-Knisja minn barra l-ġewwa, ikonna bidla tiġdid kosmetiku, ikonna make-up, ikonna facial. Imma t-tikmix hemm jibqa' m'hemmx tiġdid vera. U Alla ma jridx jagħmel Knisja tal-cosmetics, Knisja tal-facial, Alla jrid Knisja mibdula sabiħa biex tkun l-arusa tiegħu mingħajr teba u sabiħa bħalma hi Marija, il-mudell aħħari tal-Knisja. Mela eżistijaj, jekk aħna rridu wkoll fi żminijietna nagħtu widen għas-sejħa li Ġesu jagħmel Franġisku mur sew il-Knisja tiegħi. Irridu nħallu l-Ispirtu Santu idaħħalna fil-qalba ta' din il-Knisja imġarfa. Mhux il-Knisja kif nixtiequha, imma l-Knisja kif inhi. U San Franġisk jidħol f'din il-Knisja mġarfa u jħossu komdu fiha għaliex jafu li l-Ispirtu Santu qed idaħħlu fiha. U l-kumdità tiegħu mhijiex għax il-Knisja hija tajba, il-kumdità tiegħu għax hu qiegħed jitlob fih dan din il-Knisja l-Ispirtu jdaħħlu fil-Knisja biex jitlob. Hekk ukoll fi żminijiet neżistijaj irridu nħallu l-Ispirtu Santu idaħħalna, inibbaħna biex niqtlu aktar fil-qalba tal-Knisja imġarfa ta' żminijietna. U nkunu preżenti hemmhekk biex nitolbu, biex inkunu f'relazzjoni mal-Alla hemm anka f'dak li fil-Knisja jista' jkun tiġrif fi żminijietna. San Franġisk eżistijaj jidħol u malli daħal bida jitlob bil-ħeġġa quddiem il-ġbija tal-kurċifiss. San Franġisk eżistijaj kif jidħol fi ħdan din il-Knisja imġarfa ma joqgħodx idur u jara t-tiġrif li hemm. Ma joqgħodx idur joqgħod igorr u jgħid xaru każa fiex wasanna, xaru każa f'liema stat tinsab il-Knisja llum, xaru każa l-insara tal-lum kif qegħdin jgħixu, xaru każa x'qed nisimgħu fuq il-qasisin tal-lum, xaru każa kif jgħixu l-patrijiet u s-sorijiet. Meżistijaj, xaru każa kif jgħixu l-miżżewġin insara llum. L-attenzjoni eżistijaj kif Franġisku jidħol fil-Knisja mhux fuq it-tiġrif tagħha. L-attenzjoni ta' Franġisku huwa malli daħal beda jitlob il-ħeġġa quddiem ġbija tal-kurċifiss, fil-qalba ta' din il-Knisja. Dak li Franġisku jagħmel l-ewwel ħaġa huwa li jpoġġi lilu nnifsu f'riġlejn Ġesu. F'riġlejn Ġesu imsallab u jitlob b'ħafna ħerqa. U dan eżistija pass ieħor importanti f'din il-mixja biex Franġisku jirċievi din is-sejħa. X'inhu dak li anke għalina fi żminijietna jiġbdilna l-attenzjoni fil-qalba tal-Knisja li f'aspetti tkun qed tiġġarraf. Irridu noqogħdu attenti eżistijaj fejn hemm movument ġenwin tal-Ispirtu Santu, l-attenzjoni l-Ispirtu Santu se jitfaħħilna fuq Kristu. Meta jkun tiġdid illi jibda minna l-bnedmin, jibda b'ħafna erda tas-sitwazzjoni kif inhi. U ħafna drabi iġib miegħu nuqqas ta' tama. Tiġdid vera li jiġi mill-Ispirtu Santu fil-Knisja ipoġġi l-ħarsa tagħna, l-attenzjoni tagħna mill-ewwel fuq Ġesu u allura se jkollna tama. U nixtieq eżistiji li propju anke f'dawn il-katekeżijiet aħna inpoġġu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu, inħallu l-Ispirtu Santu jina nifissaw ħarsitna fuq Ġesu, ħalli fis-sitwazzjoni kollha tal-Knisja fi żminijietna aħna mill-qalba tal-Knisja tinstema' u toħroġ din it-tama, din il-karba ċi Ġesu. Mur sewwi il-Knisja tiegħi. Il-mulej jagħtikom slim.